it-tnejn ta' 28 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 11, versi minn 29 sa 32. F'dak iż-żmien, meta l-folla tan-nies żdiedet, Ġesu qabad u qal: Nisel ħażin huwa dan in-nisel, irid sinjal. Imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlief is-sinjal ta' Ġona. Għax bħalma Ġona sar sinjal għan-nies ta' Ninwe, hekk isir bin il-bniedem għal dan in-nisel. F'jum il-ħaq, is-sultana tan-nofsinhar qatt tqum man-nies ta' dan in-nisel u tikkundannahom għax hi ġiet mitruf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun, u waraw li hawnhekk hawn min hu aqwa minn Salamun. F'jum il-ħaq, in-nies ta' Ninwe qatt iqumu ma' dan in-nisel u jikkundannawh għax huma nnidmu wara il-predikazzjoni ta' Ġona, u waraw li hawnhekk hawn min hu aqwa minn Ġona. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kieku x'kien jgħid Ġesu għall-ġenerazzjoni tagħna? Ġesu ta' ċanfira pjuttost qawwija lill-ġenerazzjoni tiegħu meta huma riedu sinjal minn għandu. Kienet karatteristika għal Lut li jitolbu sinjal mingħand il-messaġġiera ta' Alla biex jaraw kemm hu awtentiku dak li jkunu qegħdin jistqarru. Meta wħud mill-kittieba u l-Fariżej issikkaw lil Ġesu biex jagħti prova ta' dan li kien qiegħed jistqarr, u jgħidilhom diversi drabi u b'ħafna modi li hu huwa s-sinjal ta' Alla u li m'għandhomx bżonn ta' aktar evidenza minn Alla aktar milli il-persuna tiegħu stess. Meta Ġona kellem lin-nies ta' Ninwe, huwa għarfu t-twissija ta' Alla u nidmu. U s-sultana ta' nofsinhar, jiġifieri ta' Xeba, għarfet l-erf ta' Alla f'Salamun. Għalhekk ivvjaġġat fit-tul sa ma waslet għandu. Ġona kien is-sinjal u l-messaġġ tiegħu kien il-messaġġ ta' Alla għall poplu tiegħu ta' Ninwe. Sfortunatament, il-kapijiet reliġjużi ta' żmien Ġesu ma kinux kuntenti li jaċċettaw is-sinjali qudiemhom stess. Huma ma aċċettawx il-messaġġ ta' Ġwanni l-Battista u issa huma ma jaċċettawx lil Ġesu bħala l-ikkonsagrat ta' Alla, jiġifieri l-Messija, u għalhekk ma jagħtux każ tal-messaġġ tiegħu. Ġesu ikkonferma il-messaġġ tiegħu b'ħafna mirakli, bi preparazzjoni għall-akbar sinjal fost kollha, il-qawmien mill-mewt tiegħu fit-tielet jum. Il-mulej Ġesu, permezz tad-don tal-Ispirtu Santu fis-sagrament tal-qrar, joffrilna il-ħelsien mid-dnub u permezz tal-istess Spirtu tiegħu jagħtina l-erf għal ħajjitna jekk aħna nagħtuh widen. Inti tafda fil-erf ta' Alla? Jirċievi dan il-erf safi ta' Alla min verament ifittex dak li huwa tajjeb u li jmur skont l-ordni tal-pjan għaref ta' Alla. Itlob lil Alla biex iġeddet lil moħħok u biex iżidlek il-għaġġ għall-erf safi tiegħu. Mulej, għatini l-erf tiegħek u żid l-imħabba tiegħi għal triqatek. Għenni nirreżisti it-tentazzjoni u brieda soda biex jien nkun nixtieq biss b'qalbi kollha dak li jogħġob lilek. Amen.